L-għada li interruzzjoni fis-servizz tal-EID laqat l-aċċess għal diversi servizzi tal-Gvern, il-Partit Nazzjonalista talab li l-każ jiġi diskuss fil-Kumitat Parlamentari għall-Informatika, Teknoloġija u l-Intelligenza Artifiċjali. L-Oppożizzjoni permezz ta' Shadow Minister għall-Ekonomija, Teknoloġija u Proġetti Strateġiċi qalet li l-inċident qajjem mistoqsijiet dwar ir-reżiljenza, l-kapaċità u l-affidabilità tal-infrastruttura diġitali tal-Gvern. L-interruzzjoni seħħet fl-istess ħin li eluf ta' studenti kienu qed jippruvaw jaċċessaw ir-riżultati tal-eżamijiet tal-Metzek. Minn barra l-portil ta' riżultati ġew irrappurtati diffikultajiet fl-aċċess għal servizzi oħra fosthom il-MyHealth, l-eCourts, l-eApps, il-MyTax u r-Reġistru tal-Kumpaniji. Ix-Shadow Minister Michael Piccinino qali flimkien ma' deputat George Vital Sammit talab formalment li l-każ jitressa quddiem il-Kumitat Parlamentari. Tlabna biex niddiskutu din il-kwistjoni, biex naraw għala waqgħet is-sistema tal-IT tal-Gvern, biex naraw x'ġar eżatt, biex naraw li din ma terġa' tiġri qatt. Il-Partit Nazzjonalista talab ukoll il-Gvern jagħti rentikonta ta' dak li seħħ, jispjega x'miżuri ta' kontingenza kienu fis-seħħ u passi se jittieħdu biex inċident simili ma jerġax iseħħ. Min-naħa tagħha l-mita spjegat it-tlieta filgħaxija li wara li l-Metzek batet SMS u emails b'link dirett tal-portal ta' riżultati ġie reġistrat numru ferm akbar milli kien antiċipat ta' utenti li ppruvaw jidħlu fis-servizz fl-istess ħin. Dan skont il-mita wassal għal żieda eċċezzjonali fit-talbiet għall-awtentikazzjoni permezz tal-EID li jintużaw wkoll biex jingħata aċċess għal diversi pjattaformi oħra tal-Gvern. Il-mita qalet li t-timijiet tekniċi żiedu l-kapaċità tas-sistema u implementaw il-miżuri meħtieġa biex jistabilizzaw is-servizz. Aktar tard ikkonfermat li l-problema kienet solvuta u li l-utenti setgħu jerġgħu jaċċessaw is-servizzi affettwati.